L-aħbar ta' rifużjoni fit-taxxa ta' 11 miljun u 400,000 euro li minna se jibbenefikaw mal-200,000 ħaddiem intlaqat pożittivament mill-unions tal-ħaddiema. Dan hekk kif bil-miżura mdaħla mill-Gvern dawn il-ħaddiema qed jingħataw lura parti mit-taxxa li ħallsu u saħansitra dawk li għaqilgħu l-inqas u ma jħallsux taxxa se jkunu l-iżjed li jibbenefikaw. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja sostna li laqgħu din l-aħbar bi pjaċir, mhux sempliċement għal flus li se jingħataw imma għal mod kif inhi maħduma biex dawk l-iktar fil-bżonn jingħataw l-iktar għajnuna. L-surplus ta' tiżżir fil-pajjiż qegħdin narawh u kulħadd qed iħossu kif imur u l-Gvern qed jifrex daw il-benefiċċji qed jagħti dal-benefiċċji mingħajr ma jxekkel it-tkabbir u l-kompetittività tal-industrialist privat biex ma jżidlux l-ispejjeż. U daw il-11 miljun li ħajitqasmu żgur ħajjenu lill-ħaddiema fil-ħajja tagħhom li tkompli tinċentivhom jaħdmu u jgħixu ħajja aħjar. In-nota li b'din il-miżura saħansitra minnu bil-paga minima se jgawdi bil-bosta. Qabel ma dan Colin Gallia, is-Segretarju Ġenerali tal-Forum Unions Maltin, li wkoll laqa din l-aħbar b'sodisfazzjon. Sodisfazzjon sostna għaliex il-Gvern qed iżomm ma dak li wiegħed fil-baġit. Dan b'miżura ta' solidarjetà ma' min l-iktar li għandu bżonn, inkluż dawk bidħul baxx u part-time. Fil-fatt, in-nota kif din il-miżura tirrispetta il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. Dan hekk kif ċertu persuni fosthom ħafna nisa jaħdmu part-time minħabba l-familja u l-Gvern qiegħed jgħinhom. Allora meta inti qed tara li jiena qed naħdem part-time forsi mħabba l-bżonnijiet familjari, tajjeb għax dal-ħin jirrikjedu li jien naħdem part-time. Il-Gvern li l-iktar li qed jgħinni. Qed tifhem, allora qed jagħmilli kuraġġ biex jiena nżomm il-work-life balance kif inillu minħabba bżonnijiet forsi tal-familja jew personali. In-nota wkoll il-ħaddiem meta jara li l-Gvern qed jaħseb fih jagħmel kuraġġ biex iqum fuq saqajh u jkabbar il-ħiliet tiegħu. Is-Segretarju Ġenerali tal-Forum Unions Maltin awgura li jkun hawn iktar opportunitajiet bħal dawn, opportunitajiet importanti biex mill-kejk ekonomiku jiekol kulħadd.